Żvolta ġdida fil-każ tal-mewt ta' Zek Meli. Iż-żagħżugħ ta' 24 sena mill-libraġġ li kmien il-ħadd filgħodu telef ħajtu f'argument li nqala f'Paċville. Denis Dafko ta' 18 sena mill-Bulgarija li kien mistenni jitressaq l qorti tnejn inħeles bil-police bail wara li l-pulizija ġiet marfa bir-riżultat tal-awtopsja. One News jinsab informat li r-riżultati tal-awtopsja li saret kmien it-tnejn filgħodu iwrew li ma kienx hemm sinjali ta' vjolenza fuq iż-żagħżugħ mill-libraġġ. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet żiedu jgħidu li matul il-jum l-investigaturi waslu biex jistabilixxu fatti ġodda u bil-wisq differenti minn dawk li allegatament kienu rrapportati matul il-jum tal-ħadd, fosthom li żagħżugħ miet b'daqqa ta' pon f'rasu. Fil-fatt l-istess sorsi qalu li minn filmati li l-pulizija rnexxiela tikseb minn stabbiliment fil-qrib, Meli ma tantx der f'siktu u mhux esklus li seta' kien taħt effett ta' xi sustanzi. Fi stqarrija l-pulizija qalet li l-awtopsja li saret fuq il-kadavru ta' Meli sa issa r-riżultat li kienet inkonklusiva u li kienu se jsiru aktar testijiet sabiex tiġi stabbilita r-raġuni tal-mewt tiegħu. Madankollu r-riżultati tal-awtopsja wrew li Meli ma kellu l-ebda marki ta' vjolenza jew daqqiet li setgħu waslu għall-mewt tiegħu. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet qalu li l-pulizija qed tkompli tevalwa bir-reqqa l-filmati tal-kameras tas-sigurtà ta' diversi ħwienet li hemm fl-inħawi u qed tkompli tkellem għat-taxxieda li raw bejnihom dak li ta' bilħaq seħħ fi-triq Sant'Ugustin kantuniera Masqaq Santa Rita. L-istess sorsi qalu li Meli allegatament der jitgħawweġ diversi drabi qabel l-inċident u mhux esklus li seta' ħoloq ukoll kommozzjoni f'stabbiliment li joffri servizz ta' kiri ta' karozzi. Mhux esklus ukoll li kienu l-Bulgari li talbu l-ewwel għall-assistenza tal-pulizija wara li allegatament it-tfajliet li kienu magħhom kienu qegħdin jiġu fastidjati minn Meli. Riżultat ta' dan, il-pulizija qalet li Denis Dafko li kien qed jinżamm brabta mal-mewt ta' Zak jinsab fuq police bail sakemm il-pulizija tkompli bl-investigazzjonijiet tagħha.